Ir-rata ta' mwiet kawża ta' inċident fuq il-post tax-xogħol f'Malta hija dik ta' 0.5 fatalità għal kull 100,000 ħaddiem, l-inqas rata fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Ir-rata medja għall-Ewropa hija ta' 2.5 fatalità għal kull 100,000 ħaddiem. Dan joħroġ minn Statistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, Mark Gawci, spjega li dan ir-riżultat ixejjen għal kollox il-perċezzjoni żbaljata li Malta tipparaguna ħażin ħafna mal-bqija tal-Unjoni Ewropea fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà fuq ix-xogħol. Irridu nirrikonoxxu il-progress li saraw Malta u li bażikament ixejjen dak id-diskors li qal li hawn Malta għandna xi sitwazzjoni diżastruża f'dak li għandu x'aqsam ma' saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol jew inkella li nipparagunaw b'mod ħażin ħafna mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Is-Sur Gawci jispjega li l-progress li għamlet l-Awtorità fl-aħħar snin wasal permezz ta' informazzjoni aġġornata lil kull min jeħtieġha bl-iżvilupp ta' liġijiet ġodda u l-infurzar tagħhom. Sostna wkoll li l-Awtorità baqgħet għaddejja bil-ħidma tagħha fi żmien il-pandemija tal-COVID-19 hekk kif baqgħu jsiru ispezzjonijiet fuq il-postijiet tax-xogħol. Fil-fatt, fl-aħħar 4 ġimgħat saru madwar 600 ispezzjoni filwaqt li tlestew numru ta' linji gwida. Fosthom dwar il-kontroll tal-kimika fuq ix-xogħol, l-użu ta' excavators għall-irfieħ kif ukoll iffinalizzat l-aġġornar tal-kodiċi ta' prattika għas-settur tal-kostruzzjoni. L-Aġenzija Ewropea tas-Saħħa u Sigurtà fuq il-post tax-xogħol talbet lill-OHSA biex twassal dan il-pjan ta' kontingenza lill-ispettorati kollha tal-Unjoni Ewropea għaliex huwa meqjus bħala eżempju ta' prattika tajba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.